Is-Segretarju Ġenerali Nazzjonalista Charles Bonello mhux biss ikkonferma mal-gazzetta Kull캐dd li għandu impjieg fuq bażi full-time bħala assistent personali tal-eks Prim Ministru Lorenz Gonzi, iżda fl-istess kien serraħ ras Kull캐dd li qed jiddedika l-kien kollu neċessarju kemm għall-impenji ma' Gonzi kif ukoll għax-xogħol tiegħu full-time bħala Segretarju Ġenerali. Il-Kull캐dd irrapportat kif Bonello jitħallas minn fondi pubbliċi bħala segretarju privat ta' Gonzi. Intqal kif meta ġie elett bħala Segretarju Ġenerali Nazzjonalista, ħafna ħasbu li Bonello kien se jwaqqaf l-impjieg tiegħu ma' Gonzi. Ħafna hemmnu wkoll li Bonello mhux se jibqa' l-assistent personali tal-eks Prim Ministru Nazzjonalista għaliex mhux possibbli li jsib il-ħin biex jaħdem żewġ impjiegi full-time fl-istess ħin. Fid-dawl ta' dawn id-dikjarazzjonijiet, il-Kull캐dd bagħat sensiela ta' mistoqsijiet lil Bonello kif talab huwa stess. It-tweġiba xotta ħafna tas-Segretarju Ġenerali Nazzjonalista kienet din: inserraħlek rasek li x-xogħol tiegħi bħala assistent personali tal-eks Prim Ministru Lorenz Gonzi qed inwettqu kif jitlob il-kuntratt li għandi mal-Uffiċċju tal-Prim Ministru u niddedika ħin kemm ikun neċessarju. L-istess nagħmel fil-kariga li għandi bħala Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista. Anke jekk ma qalx jitlob dan l-istess kuntratt tweġiba mogħtija mis-Segretarju Ġenerali Nazzjonalista mhux talli ma ċċarax il-pożizzjoni tiegħu talli tqajjem iktar mistoqsijiet u dubji serji dwar kif suppost telaħħaq ma' żewġ impjiegi full-time. Dan kollu qed iseħħ bil-barka ta' Bernard Grekku ta' Lorenz Gonzi għaliex il-Partit Nazzjonalista għad għandu problemi finanzjarji kbar u biex jifranka parti mill-paga tas-Segretarju Ġenerali sar ftehim ma' Bonello nnifsu biex iżomm l-impjieg full-time ma' Gonzi, anke jekk fir-realtà qiegħed jiddedika ħinu fid-dar ċentrali biss.